Magħna ser jaħdem kulħadd. Il-Partit Nazzjonalista miftuħ għal kulħadd. Il-Partit Nazzjonalista huwa ta' kulħadd. Saħaq dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg kif indirizza attività fir-Rabat Għawdex fejn sostna li ma' Gvern Nazzjonalista kulħadd ser jimxi l-qudiem għax l-interess tal-Partit Nazzjonalista huwa l-Malti u l-Awċi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista faħħar ir-reżiljenza tal-Awċin u rringrazzja s-sosten kontinwu illi hu qed jirċievi mill-poplu. Bdejt minn hawnhekk bħala deputat għall-Gżira ta' Għawdex fejn għal 4 snin, grazzi għal fiduċja li sliftuni fl-elezzjoni ġenerali l-għaddiet, irrappreżentajtkom fil-Parlament Malti bħala l-kellim għal Għawdex, però llum ninsab hawnhekk fostkom grazzi għalikom ukoll bħala l-kap tal-Partit Nazzjonalista. Apparti minn hekk feraħ ukoll għall-aħbar li l-Belt Victoria ser tkun il-Belt Kapitali Ewropea u stqar kif taħt tmexxija ta' Kunsill Nazzjonalista ir-Rabat baqa' jissaħħaħ fuq il-mappa tal-Ewropa. Alex Borg sostna li dan huwa eżempju ċar ta' kif Għawdex għadu qed igawdi mill-viżjoni ta' Gvern Nazzjonalista, viżjoni ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll fuq ix-xogħol fil-Gżira Awċija u kif hu la darba l-poplu jagħtih il-fiduċja jassigura li Gvern Nazzjonalista jissalvagwardja x-xogħol u lejxin tagħhom filwaqt li jenfasizza li ħadd mhu ser jispiċċa barra minn xogħlu għaliex ix-xogħol huwa dritt fundamentali. Alex Borg spjega li pajjiżna għandu jissaħħaħ ekonomikament permezz ukoll ta' kumpaniji internazzjonali stabbiliti, tant li saħaq kif kienu wkoll preżenti f'diskussjonijiet mal-kumpanija internazzjonali Google sabiex tibda titwitta triq għal kumpaniji ta' dan il-livell sabiex jiġu jiftħu f'pajjiżna u kien hawn fejn qal li din hija turija ċara illi hu għandu għal qalbu il-Malta u l-Għawdex u li daħal fil-politika sabiex iservi. Għatu xogħlijiet ta' kwalità li żgħażagħ tagħna sabiex ikollhom garanzija aħjar. Dik hija il-qalb tiegħi li dejjem naħseb fil-poplu Malti u Għawċi anke xi inkun barra minn xtutna. Pero ħadd ieħor jgħidilna illi xi immorru barra minn xtutna nagħmlu l-ħsara lil pajjiżna. Kif nista' nagħmel ħsara l pajjiżi meta ta' 30 sena żilt flok inkompli bil-karriera nidħol fil-politika ħanservikom għax inħobb il-Malta u lill-Għawdex. Alex Borg saħaq li n-negozji żgħar Gvern Nazzjonalista ser ikun qed jeliminalhom il-burokrazija żejda sabiex ikunu f'pożizzjoni li jistgħu jimpjegaw l-aqwa ħaddiema fost il-proposta fit-tnaqqis tal-VAT għall-istabbilimenti tal-catering għal 7%. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jfakkar li biex il-ħaddiem jimxi l-qudiem l-imprenditur irid jinvesti u għalhekk il-Gvern Nazzjonalista ser jagħti sosten lil ħaddiem u l-imprenditur. Apparti minn hekk il-kap tal-Partit Nazzjonalista stqar kif issa li ninsabu fuq l-adba ta' elezzjoni illi l-Prim Ministru qed iħares b'interess lejn il-Gżira Awċija. Gvern Nazzjonalista l-ewwel qabel kollox jara li jinbena sptar ġdid ġewwa Għawdex. Gvern ġdid Nazzjonalista jara li jkollna flotta ġdida ta' vapuri bejn Malta u Għawdex. U ser nagħmlu investiment radikali fl-edukazzjoni tagħna ġewwa l-Kampus Universitarju ta' Għawdex, ġewwa l-MCAST, ġewwa l-ITS. X'potenzjal għandhom? Jiena rrid nimmassimizza dak il-potenzjal biex l-Awċin jistgħu jistudjaw ġewwa Għawdex. Irrid nara illi nkomplu nikkreaw iktar xogħol maċ-ċivil u mal-privat ġewwa Għawdex ħalli kulħadd ikollu impjieg. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar ukoll kif gvernijiet nazzjonalisti f'25 sena għamlu ġid kbir f'Għawdex iżda kien hemm mumenti fejn il-partit żbalja u għalhekk Alex Borg talab skuża lil dawk li l-Partit Nazzjonalista seta' weġġa' jew nesa fl-imoddi iżda appella li issa wasal iż-żmien biex nerġgħu nagħtu lill-pajjiż Gvern Nazzjonalista. Finalment Alex Borg ta' garanzija li ma' gvern ġdid nazzjonalista ser jaħdem kulħadd għal ġid tal-familji Maltin u Għawċin, għal ġid ta' ġenerazzjonijiet preżenti u futuri.